Gruppi mużikali Maltin tal-ġeneru rock se jkollhom ħab tal-ogħla kwalità fejn jagħtu spettakli live tal-kanzunetti oriġinali tagħhom kif ukoll 6 spazji oħra fejn jagħmlu provi regolarment. Dan tħabbar bil-Ministru Owen Bonnici meta ta' dettalji dwar weda elettorali oħra tal-Gvern li qed tiġi mwettqa. Dan se jkun sit li se jkun żviluppat frott ta' investiment ta' €1,900,000. Il-ħabb huwa frott konsultazzjoni ta' 4 snin bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u diversi gruppi li esprimew diżappunt tan-nuqqas ta' spazju aċċessibbli fejn jagħtu kunċerti bl-inqas spejjeż possibbli. Annabel Stivala, direttur tal-festivals fih dan il-Kunsill, spjegat għalfejn il-ħabb se jkun qed jospita speċifikament gruppi li jipproduċu mużika rock. Aħna minna daqsxejn riċerka u sibna illi ir-rock Malta jolqod bejn wieħed u ieħor xi 10,000 ruħ. Illi mhijiex grupp żgħar ta' nies. Aħna bħal Arts Council tajna tajna attenzjoni wkoll is-Sfin, kien hemm ħloqna l-kumpanija Sfin Malta, it-teatru, l-ħloq Teatru Malta, allura tajna attenzjoni fuq diversi forum ta' arti. U r-rock ħassina li kien hemm bżonn li nagħtuh l-attenzjoni wkoll barra mill-fatt il-rock huwa wiesa' ħafna wkoll. Issemma wkoll li bands li jdoqqu f'dak li se jkun spazju biex jittella gig jew kunċert se jkollhom iċ-ċans jirrekkordjaw l-ispettaklu live kif inhi proċedura anki barra minn xtutna. Fuq kollox dan se jkun ħabb aċċessibbli f'ħalluqa fejn kemm il-mużiċisti nifishom se jsibuha faċli jaħdmu hemmhekk u anki dilettanti ta' dan il-ġeneru ta' mużika se jibdew igawdu l-post sa minn 30 xahar ieħor. Il-Ministru Owen Bonnici qal li dan hu mument sabiħ għal minnu misla tal-qasam mużikali f'Malta, qasam li hu l-ħobbs ta' diversi persuni. Id-dilettanti tal-mużika rock u anka dawk li jaħdmu fil-mużika rock għaliex l-arti għal ħafna nies hija l-karriera tagħhom li minnhom jgħixu għandhom diversi sfidi. Dan il-proġett se jindirizza żewġ sfidi kruċjali. L-ewwel nett il-bżonn li jkun hemm postijiet fejn l-artisti jkunu jistgħu jirriħersjaw b'mod ta' rotation u kif ukoll il-bżonn li jkollhom venue fejn jistgħu jtellaw kunċerti li jasa' n-nies mingħajr ma jiddisturbaw l-ambjent ta' madwarna. Il-Ministru fakkar ukoll kif terz mill-fondi li hemm bżonn biex isir il-ħabb kienu allokati fil-budget li ħabbar il-Gvern f'Ottubru. Qal li l-Gvern huwa ċert illi dan il-ħabb se jagħmel differenza kbira f'ħajjet id-dilettanti kollha.